għall-istorja. Jiena Jacqueline u llum ħanaqrawlkom Dawra mad-dinja fi 80 jum. Adatta tal-Malti minn Mendi Tabone. Phileas Fogg kien jgħix aktar minn 100 sena ilu. Għal ħafna snin kien jgħix ħajja tranquilla. Kien jgħaddi l-ġranet il-klabb fejn kienu jinġabru qattar ġilqonja bħalu biex jiltaqgħu ma' ħbiebhom. Kull filgħodu kien joħroġ mid-dar preċiż fil-11:30 u kien jimxi 576 pass sal-klabb. F'nofsinhar kien jiekol ikla tajba. Imbagħad wara l-ikla tal-ofsinhar, Fogg kien jaqra 3 ġurnali minn 10 sa 10. Imbagħad flaxija kien jiekol il-klabb ukoll. Wara kien jintefa' jilgħab il-karti mal-ħbieb tiegħu. Rġajt irbaħtilna Fogg. Mat-tokki ta' nofs il-lejl kien imur lejn id-dar ħalli jorqod u l-għada kien jagħmel l-istess. Imma darba waħda ħabat l-erba' u nbidel kollox. Fogg ara xi ħaġa li għaġbitu f'ġurnal. Isimgħu din qal lil sħabu qed jgħidu li tista' ddur mad-dinja fi 80 jum. Ma nemminix. Tittaqbes minn tren għal vapur għal tren minn waqfin. Imma minkejja li sħabu għaddew biżmien, Fogg kien ċert li se jirnexxi. Meta wieħed mill-ħbieb tiegħu jagħmel imħatra kontra dan, Fogg qallu: jiena nilab 20,000 sterlina li jirnexxieli ndur id-dinja fi 80 jum jew inqas. Kulħadd ħaseb li Fogg kienet jiġġennen. Imma hu kien ċert. Nerġa' narakom fil-21 ta' Diċembru, qal, filwaqt li selmilhom. Narakom fi żmien 80 jum. Kif wasal id-dar, Fogg talab lil Passepartout il-qaddej tiegħu biex jippreparalu basket żgħir. Fortunatament, Passepartout kien akrobata, allura kien iħaffef kollox. Il-lejla se nitilqu għal dawra mad-dinja. F'inqas minn 10 minuti kienu fi triqithom lejn l-istazzjon tal-ferrovija. U fid-9:15 eżatt telqet il-ferrovija. Tajt kien ħajrnexxielu jdur id-dinja fi 80 jum. Tajt se jirbaħ l-imħatra. Min jaf.